Nistedinkom fil-presepju ħaj li l-poplu ta' Ħallija jorganizza ta' kull sena. Sibt li nirriflettu ftit fuq il-grotta ta' Betlem li stalla li fija twilet li benta Alla ma' bul-bniedem, Ġesu ta' Nazzaret. L-istalla tfakkarna fil-fatt li l-familja ta' Nazzaret ma li waslet Betlem ma sabitx post fil-lukanda. Il-Vanġelu jgħidilna ġi f'daru u nisu ma laqgħux. Il-mistoqsija li nixtieq naqsam magħkom hija din. Il-mulej jitwielet far, tarbija li tibki imma ma timponix ruħha. Ma jkissirx u laqqas ineħħi l-libertà tiegħi u tiegħek. L-imħabba tiegħu hija proposta libera li ma tkissirx lanqas ir-risposta tiegħi. X'risposta se nagħtuh il-mulej f'dan il-miliet? Jalla kull minnu nisrani ikollu ċans jersa lejn qrar u tqarbin b'sinjal li laqa l-mulej fil-qalb tiegħu. It-tieni ħsieb li jiġini meta jiena nidħol fil-presepju tal-mulej fil-grotta ta' Betlem huwa dan. Il-grotta qar miftuħ għal kulħadd. L-anġli stiednu lir-rajja li żjed nies emarġinati biex imorru jiltaqgħu mas-Salvatur tagħhom tarbija tibki f'maxtura. Il-mulej jilqa' lil kulħadd u jixtieq li aħna wkoll inkunu inklużivi, niftħu l-qalb tagħna bħal m'għamelu fit-twelid tiegħu għal kulħadd. U l-mistoqsija li nixtieq noffri hija din aħna f'din is-sena li għaddiet. Ftaħna l-qalb tagħna għal ħutna li forsi ma naqblux magħhom jew li narawhom wisq differenti minna. Kemm għandna bżonn inkunu soċjetà inklużiva bħalma l-mulej laqa fih li benta Alla. L-umanità tagħna sar bniedem hekk ukoll għandna aħna jkollna mħabba kbira li tilqa' lil kulħadd. It-tieni ħsieb huwa li nfakkar magħkom dak li ġara 100 sena ilu fl-1914 fi Franza, waqt li kienet qiegħda tħeġġeġ waħda mill-ikbar u l-agħar gwerer tal-istorja. Is-soldati edewa ta' xulxin, il-Ġermaniżi kontra l-Franġiżi u l-Ingliżi, ħib minnhom fil-lejl tal-miliet 100 sen ilu semgħu il-xulxin ikantaw l-innijiet tal-miliet. U ftakru fil-kelma tal-anġli lir-rajja, glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. U waqfu mill-ġlied. Kelmu lil xulxin labu anke logħba futbol. Is-sem tagħhom f'din is-sinjal ta' solidarjetà u ta' paċi hija x'aktarx żerrija żgħira fl-art Ewropea għal dak li llum qegħdin ingawdu bħala popli Ewropew. Huwa messaġġ ukoll li ġanna naħsbu fuq il-qagħda tad-dinja bħalissa, fejn ħafna insara ħutna huma persegwitati, vittmi ta' persekuzzjoni u ta' gwerer. F'dan il-lejl qaddis tal-miliet 2014, il-knejjes ta' Mosul fl-Iraq imbidlu f'ħabsijiet fejn hemm it-tortura u d-dinjità tal-bniedem hija mkasbra. Għalina dan iġib swiet il-qalb. Imma ma naqtgħux qalbna. Nistaqsu lilna nfusna, fiċ-ċokon tagħna, kulħadd fil-parti tiegħu x'qegħdin nagħmlu biex nilqgħu lil xulxin, biex ikonna soċjetà u dinja ta' tolleranza, ta' solidarjetà u ta' veru ħniena u paċi. Ejjew nawguraw il-xulxin li jkollna iżjed ferħ veru bejnietna. Nixtieq insellem lil ħutna emigranti. Jiena twilidت il-Kanada u għalhekk l-ewwel miliet tiegħi ta' tarbija, nimmaġina nibki mhux ħażin, kienu wkoll f'dik l-art ta' ħafna emigrazzjoni Maltija. Nixtieq għalhekk insellem il-tant familji Maltin li jinsabu f'partijiet differenti
bħall-Awstralja, l-Istati Uniti d'Amerika, l-Ingilterra stess, l-Italja, f'tant pajjiżi. U inselmilhom. Nawguralhom miliet ħini u nirringrazzjahom tax-xhieda sabiħa li jagħtu tal-valuri insara li ħadna minn art swelidna Malta. Jiena nawguralkom bil-qalb miliet ħini f'ambjenti totalment differenti minn tagħna, imma naf li n-nostalġija għall-art ħelwa Maltija tibqa' fina u fostna. Imma jiena nawgura wkoll il-miliet ħini lil uliedkom, lil uliedkom u nawguralkom ukoll sena ġdida mimlija risq u barka.